Matul il-jum ta' tlieta kompla jinstema l-ġuri brabta mal-qtil ta' Brendan Paċ magħruf bħala Galalli, ġuri li mistenni li jasal fit-tmiemu fil-jiem li ġejjin, hekk kif kmieni filgħodu kien imiss id-difiża tressa il-provi tagħha. Fil-bidu tas-seduta d-difiża appellat il-ġurati sabiex iwarbu kull preġudizzju u jpoġġu lilhom infushom fis-sitwazzjoni traġika li sabu ruhom fiha l-akkużati. Dan apparti li fakret li x-xhieda min-naħa tal-prosekuzzjoni li nstemaw fl-aħħar jiem ma kinux konsistenti. B'referenza għax-xhieda tal-assistent kummissarju Keith Arnaud, id-difiża qalet li waqt li kienet jixed kien inċert dwar il-fatt jekk kien missier Joseph Grech kien ġinvolut f'dan l-argument li wassal għal qtil ta' Paċ. Id-difiża fakret ukoll li Kurt Grech magħruf bħala Nemes mar iġib iskiken mid-dar tiegħu qabel ma mar jaffaċċja lil Paċ għaliex kien jaf li ibnu u l-vittma kienu jaslu li jfisser li l-akkużat kien iġorri skiken biex jiddefendi lilu nnifsu. Il-ġuri brabta mal-qtil ta' Brendan Paċ qed jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera bl-akkużati qed jaffaċċjaw 7 kapi ta' akkużi minn barra l-qtil, bl-akkużi l-oħra jinkludu teddid u possess ta' skiken. Il-prosekuzzjoni f'dan il-ġuri qed titmexxa mill-avukat Kevin Valletta u Kayleigh Bonnet fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u għall-akkużati qed jidhru l-avukati Robert Montalto, Edward Gatt u Kathleen Grima. Dan fil-waqt l-avukati Rachel Tua u Ismael Bsajla qed jidhru għall-familja tal-vittma.